Silvio Apap u Brenda Mallija huma żewġ persuni li qed jiskontaw sentenza fil-faċilità korrettiva ta' Kordin li l-ħadd filgħodu ħarġu mill-erbaħitan li jdawru ċ-ċella tagħhom u ltaqgħu mal-Papa Franġisku fil-Bażilika tar-Rabat. Iż-żewġ priġunieri tkellmu ma' One News dwar il-mument meta saru jafu li se jkollhom opportunità ta' darba biex jiltaqgħu mal-qdusija tiegħu il-Papa Franġisku. Fimni kien hemm il-maġġura majta 3 ismijiet. U jinkot għada minna għed madhom biex ġara, biex għajta daw it-tlieta. Naf li ġibiri ma kienem xejn maġor ta' għal-sejtni. Mbatt ħaditna ġo kamra, iktar bdejna nasbu għazin. U xħin għaltinna li għanna l-opportunità li għan intaqaw ma' Papa Francesco, wow! Aħna batalina Ser Randolph u għalilna li ħana raw il-Papa ġifiri. Konna aħna minn 600 ġifiri fortunati. Brenda apprezzat il-fatt li t-tmexxija tal-faċilità korrettiva u rrit fiduċja fija u għatatilha xewqta ta' tfulita. Li tawni l-fiduċja u kol bizzejiet u bżajt għalija u rrit nibżalija għal-meta noħroġ l-importanti. Silvio spiegalna l-moment meta ra li l-Papa Franġisku qudiemu fil-Bażilika tar-Rabat. Aħna wasalna qabel. U mbagħad ħareġ minn magħna eżatt il-Papa u ħireġ eżatt magħna għadda. Ġifieri rajnieh kif qegħdin jiena u inti bħalissa. It-tnejn qalulna li dinja ġurnata li mhu se jinsew qatt u li se tibqa' imnaqxa fil-memorja tagħhom tul ħajjithom kollha. Aħna konna fżati li lam missuh u lan għandna nquh, però jiena ġo moħħi u ġo qalbi għad irid imisslu jdejh. U rnexxieli, ġifieri anke l-post bdejt noqgħod attenta kif ħanażlu, u rnexxieli li missejtlu jdejh. U vera ferħana. Niftakar żgur biex ngħidlek il-verità meta kont tfal mort il-Vatikan u ma rajtux. Issa qiegħed fil-faċilità u ġiju għalija.